eżis. Fost il-ħafna ħwejjeġ pożittivi li għandna f'pajjiżna, ninnutaw li kiber l-għaġġ għat-tagħlim u billi l-opportunitajiet tat-tagħlim kotru, it-tagħlim infirex. Fl-istess waqt, jidher li għalkemm il-bniedem illum sar jaf jaqra, donnu għandu diffikultà biex jaqra l-istorja ta' ħajtu u tal-ġens tiegħu. Għalkemm il-bniedem kapaċi jgħod in-numri, donnu qed jinfixel x'ħin jiġi biex jagħmel is-somom tal-ħajja tiegħu. Moni bl-erf tax-xjenzi u t-teknoloġija, il-bniedem wasal biex isib tarf ta' ħafna kobob imħabbla. Imma fl-istess ħin, il-kobba ta' ħajtu aktar qed iħabbilha. In-nuqqas ta' kuntentizza, l-inġustizzji, il-faqar, it-tilwim, iż-żwiġijiet imkissra, l-orfni ġodda, il-pornografija huma ftit mill-provi ta' dan. Imma sinjal aqwa li jikkonferma dan kollu hija l-kultura ta' żmienna imjassra mid-dubji, mod partikolari id-dubju dwar id-dinjità ta' kull bniedem, it-tifsira tal-verità, tat-tajjeb, tal-ġmiel tal-ħajja u dwar fejn il-bniedem ser jagħti rotta aħħarija tal-ħajja. Tant qed nitilfu l-ħila li naqraw u niżnu dak li qed iseħħ f'ħajjitna, tant il-kobba tħabblet li hemm min qed jaqta' qalbu li jista' jgħaddi lis-soċjetà, partikolarment liż-żgħażagħ, dak li huwa validu u ċert. Kriterji ta' mġiba u valuri bis-sens li joffru serħan il-moħħ. Iżda quddiem din is-sitwazzjoni m'għandniex naqtaw qalbna. Il-bniedem li jarbel lilu nnifsu kapaċi jsib iċ-ċavetta tas-soluzzjoni. Għaliex il-bniedem mhux biss kapaċi jitgħallem imma minn qaddisu huwa miftuħ għat-tajjeb, għas-sewwa u għas-sabiħ. Sakemm ikollu edukaturi tajba u sakemm ma jagħmilx reżistenza u jibbiss quddiem min jixtieq jgħinu jaraf lilu nnifsu, il-bniedem jista' u għandu joħroġ mid-deżert li jwaħħax tal-ħajja. Fost dawn l-edukaturi hemm Alla.